xaħbur dik kemm tajba. Ħanna raw kif jħodha l-kappellu. Ma forsi ġarhom xi ħaġa marru biex jirranġaw is-sitwazzjoni ju. Allura bżonn imorru tnejwet minnhom kien ikun biżejjed li. Veru minn daqshekk. Ma allura għalfejn marru għandhom. Ara li ieħor, tix kontet taħseb li jiena ħsibt? Kontet taħseb li jiena ħsibt ħażin? Sinja li inti kellek xi ħsieb ħażin f'moħħok biex ħsieb li jiena ħsibt ħażin? Għax ma kontx naħseb ħażin, kontet insomma xi ħaġa. Le, ma se jmollu ram l-kertu, niġi, jina fejt morint, niġi jien. Ejja, għalmana u koll, Laurent, għalmana u koll. U jien ukoll. Vero. Għalek, kont ikun maħħa tal-familja. Mela biex qod ninkwita iżjed, iġri tiġi dik. Mux xorta t-tinkwieta. U eżattament x'qed kemm. Fil-verta ma għalina xej. ħajkonna sorpriza. Se jiġi Malta, għalla rrida. Ma jistax ikun.